Fl-istess jum li fih ħarġu rapporti li Malta se titpoġġa fil-lista l-ħamra tar-Renju Unit minħabba l-COVID-19, pajjiżna irreġistra 20 każ ġdid ta' coronavirus. Skont il-Ministeru tas-Saħħa, 6 mill-każi huma persuni li kellhom kuntatti ma' każijiet preċedenti, 8 ħadu l-virus minn Paċeville, 4 mill-każi l-ġodda huma tfal. Fil-waqt li hemm 4 każi li ma jingħatax informazzjoni dwarhom. Dan ifisser li fl-aħħar 7 ijiem diġà kellna 122 każ ta' persuni li ttestjaw pożittivi. Il-Ministeru ma ta' ebda dettalji dwar individwi li qed jingħataw kura fl-isptarijiet għalkemm intqal illi kien hemm 2 li fiequ. Bħalissa f'pajjiżna għandna 267 każ attiv. Bit-total mill-bidu tal-pandemija sissa iqarreb id-950. Is-Supretendent tas-Saħħa Professur Charmaine Gauci qed tgħid illi jekk in-numri jibqgħu tilgħin b'dan il-mod, is-sitwazzjoni tkun inkwetanti. Bħalissa l-R factor jinsab f'livell qrib 2 bil-pandemija f'Malta ma turix sinjali li qed batti. Din il-ġimgħa permezz ta' avviż legali ġew introdotti multi ta' 3,000 euro fuq organizzaturi illi jiksru l-standards tal-attivitajiet tal-massa. Dawn l-attivitajiet xorta jistgħu jibqgħu jsiru sakemm jiġi ppreżentat risk assessment lill-MTA. Il-ġurnal awtorevoli The Telegraph qed jirrapporta illi daw kollha li jsifru minn Malta lejn ir-Renju Unit jaf ikollhom il-kwarantina imposta fuqhom. Jekk dan huwa minnu min kellu vakanza pjanata lejn ir-Renju Unit jista' kważi jinsiha, filwaqt li dan jaffettwa wkoll lill-Ingliż infushom meta dawn jirritornaw pajjiżhom, xi ħaġa li taf tkun daqqat turiżmu mir-Renju Unit lejn Malta. Esperti fl-industrija qed jgħidu li din tfisser daqqa oħra l-ekonomija Maltija sempliċiment għaliex il-Gvern ma ppjanax fit-tul u qabad u fetaħ bla doċċ.